Il-proċess ta' promozzjonijiet fil-korp tal-Pulizija kien parodija, ivvizzjat mill-bidu sal-aħħar. U għadan l-eżitu ta' tielet investigazzjoni magħmula mill-Uffiċċju tal-Ombudsman fejn ġie konfermat illi selezzjoni li saret fl-2016 sabiex superintendenti jingħataw promozzjoni għal assistent kummissarju kienet ivvizzjata u difettuża. Skandlu ieħor illi twettaq fih dan il-korp tal-Pulizija taħt it-tmexxija tal-eks kummissarju Lawrence Cutajar. It-tielet investigazzjoni brabta ma' dan il-każ li komplet turi aktar biċċar it-teatrin li kien qiegħed imexxi bih l-istess Cutajar. L-Ombudsman Anthony Mifsud saħaq li kien il-Kummissarju Lawrence Cutajar stess li wettaq ċertu deċiżjonijiet favur individwi aktar minn oħrajn kif kienet imexxi kumitat ta' selezzjoni. Dan kollu ħareġ wara li sar ilment formali mill-eks superintendent Simon Gallia li instab li kien diskriminat meta talab biex jiġi trasferit lejn Għawdex, transfer illi mingħajr ebda raġuni ġiet rifjutata. Għat-tielet darba l-investigazzjoni tal-Ombudsman sabet il-proċess ta' selezzjoni kienet parodija ċajta mill-bidu sal-aħħar bil-persuni jintażlu fuq bażi ta' personal trust u mhux bl-esperjenza u seniority. Minkejja dan kollu bħal każi preċedenti, għat-tielet darba kemm il-Kummissarju tal-Pulizija preżenti Angelo Gaffà kif ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Intern Kevin Mahoney ma aċċettawx il-konklużjonijiet tal-investigazzjoni tal-Ombudsman u saħqu illi ma jaqblux magħhom. Fil-waqt li Anthony Mifsud irrakkomanda li l-Angelo Gaffà jerġa' jsejjaħ għall-uffiċjali f'Għawdex ordnalu biex iħallas lil Simon Gallia 15,000 euro għad-danni morali. Għad-differenza ta' tmexxija li qed jitmexxa l-korp taħt il-Gvern tal-Labor, Gvern ġdid nazzjonalista, jassigura li jaħdem favur korp tal-Pulizija mingħajr intħil politiku u fuq in-naħa taċ-ċittadin onest sabiex verament l-interessi tal-uffiċjali ikunu imħarsa mingħajr kulur u wuċuħ.